Il-mejda tal-appost li kif nafu għallum taf il-bidu tagħha mijiet ta' snin ilu, meta l-papit kienu jaslu r-riġlejn 13 saċerdot f'qir minn pajjiżi differenti. Wara kienu jagħtuhom xi biċċiet ta' deb u jittimgħuhom ukoll. Hawn Malta din l-attività kienu wkoll jagħmluha l-kavalliri. Il-kavalliri kienu wkoll jaqasmu xi jkelli l-foqra għall-ħabta tal-għajt. Meta l-kavalliri tkeċċew minn Malta, din id-drawa tkompliet mill-konfraternità. Jew fratellanza ta' sagrament tal-Patri Dominikan il-Belt. Bida jitqassam l-ikel li l-kull min ikun fil-ħtieġa bħala rinġ, mandolin, imbejt u affarijiet oħra. F'dawn iż-żminijiet wieħed isib ukoll diversi għamliet ta' mwejja tal-Apostli. Il-mejda vera tal-Apostli ma kienx fiha l-ġid li kien ikun hemm fuq l-imwejjed li naraw fil-ħawi differenti ta' gżer tagħna dan iż-żmien. Kull ma wieħed użgur minnu hu il-ħaruf u xi għamliet ta' ħobs, frott nixef u mbit. Dawn huma lan veru tal-mejda biex tkun replika kemm jista' jkun fidila ta' dik il-mejda sempliċi tal-aħħar ikla. Remember every time that God